Il-logħob tal-azzard fl-ewwel 6 xhur ta' din is-sena tefa' 619 persuna f'sitwazzjoni skomda imma kuraġġuża li applikaw id-direttiva biex jissospendu lilhom infushom milli jidħlu f'każinos. Numru konsiderevoli li ġeneralment ikollu warajh raġunijiet ibbażati fuq vizzi u nfiq ta' flus eżaġerati li ma jħallu l-ebda għażla għal dak li jkun. Min numri msemmija kienet persuna waħda biss li sospendit lilha nnifisha għal dejjem filwaqt li 300 persuna għażlu li jwaqfu kollox għal 6 xhur u 317 issospendew lilhom infushom għal sena. Dan it-tarif jirriżulta minn rapport tal-Awtorità Maltija dwar il-logħob li jinnota kif il-każinos baqgħu jaraw tendenzi kbar. Fil-fatt fl-ewwel 6 xhur ta' din is-sena ġew irreġistrati iktar minn 379,000 żjara, li minnhom 196,000 kienu ta' Maltin u 183,000 ta' barranin. Minn kull żjara każino jdaħħal medja ta' €4.90. Minn kull 10 persuni li jidħlu f'każino 6 minnhom ikunu rġiel u 4 nisa huma l-iktar popolari ma' dawk li għandhom il fuq minn 65 sena. Bit-tajjeb u l-ħażin tagħhom madwar 638 persuna f'Malta huma impjegati f'dan is-settur. Settur li rat kabbir kif fl-2014 il-ħaddiema kienu 417.